Id-domanda l-akkomodazzjoni f'Għawdex għal żmien il-Karnival ilha li bdiet minn Diċembru. Wara s-suċċess ta' żmien il-miliet u saħansitra l-ewwel jiem ta' Jannar, jirriżulta li tmiem il-ġimgħa tal-Karnival se jerġa' jkun wieħed suċċess. Stardan iċ-ċermen tal-Awtorità Awċija Turiżmu Joe Muscat. Ovvjament din hija xi ħaġa mistennija illi l-akkomodazzjoni f'Għawdex f'dawn il-jiem tal-Karnival tkun biex ngħidu qed meħuda kollha. U dan jibda jindikalna li ser ikun hekk minn ġimgħat qabel. L-attivitajiet f'Għawdex f'dan iż-żmien jagħtu spinta lid dinamiċità tal-Karnival u t-talent Awċi. Attivitajiet li mhux biss iġibu magħhom atmosfera ta' divertiment iżda idawru ir-rota ekonomika. Minħabba dan l-influss allura igawdi kemm il-poplu ġenerali u kif ukoll is-sidin kummerċjali, speċjalment dawk tal-akkomodazzjoni. Fil-fatt, sa minn jiem qabel dan il-perjodu, fuq is-sit booking.com immarka li minn 177 proprjetà mifruxa f'Għawdex ma kien fadal xejn. Dan fi ġranet partikolari għaliex fi ġranet oħra immarka li kienet baqa' xi ftit postijiet għalkemm limitati. Kien hemm diversi siti oħra li indikaw dan kollu, fosthom hotels.com. Meta fittixna fuq dan is-sit dwar jekk hemmx post f'xi lukanda f'Għawdex, ir-riżultati ta' tfittxija ikkonfermaw dawk ta' booking.com. Fuq is-sit ta' gowda.com kull ma jidher li hemm disponibbli għal dan it-tmiem il-ġimgħa huma biss żewġ lukandi. Tu dawn l-aħħar snin l-ammont ta' nies li qasmu l-fliegu f'dan il-perjodu tas-sena dejjem laħaq livelli rekord u jidher li din is-sena mhix se tkun eċċezzjoni. Aħna l-aspettattivi tagħna huwa li dan ser ikun weekend ieħor tajjeb ħafna għas-settur turistiku f'Għawdex. Ovvjament il-tip ta' Maltin li jitilgħu għal dan it-tip tal-Karnival huma ġenerazzjoni iktar żagħżugħa, però ovvjament jagħmlu influss fil-settur turistiku kif ukoll influss fl-ekonomija ġenerali tal-Gżira Awċija.